Tnediet is-sitt edizzjoni tal-programm LEAD bilan li aktar nisa u tfajliet jitlu fix-xena politika. F'konferenza tal-aħbarijiet fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista u fil-preżenza ta' bosta nisa ġie spjegat kif sa issa lestew dan il-programm 150 tfajla. Bosta minnhom illum il-ġurnata jokkupaw karigi fil-politika, fosthom fil-kunsilli lokali u oħrajn li kkandidaw ruħhom għall-elezzjoni ġenerali li jmiss. Il-koordinatriċi tal-LEAD, il-Ministru Mirjam Dalli, qalet kif dan il-programm juri b'mod ċar kif il-Partit Laburista qed jisma' u jilqa' aktar nies, partikolarment nisa. Aħna miftuħin għal kulħadd, irrelevanti mill-abiltajiet ta' dawn in-nisa u tfajliet, irrelevanti mill-opinjonijiet tagħhom għaliex nixtiequ li jkollna il-kontribut ta' kemm jista' jkun nies ġejjin mill-isferi differenti tas-soċjetà. U allura għal darb'oħra Partit Laburista qed iniedi LEAD qegħdin niftħu l-applikazzjonijiet li ser ikunu miftuħin issa fil-ġimgħat li ġejjin biex aktar nisa u aktar tfajliet jersqu lejn il-Partit Laburista. Fil-konferenza tkellmu wkoll żewġ parteċipanti li temmew il-programm b'suċċess li qalu kemm dan għenhom f'ħajjithom. Abigail Kutajar qalet ma' One News kif LEAD għena tkun konfidenti. Nemmen li nħossni aktar konfidenti li jena nuri verament u nwassal verament dak li jena nemmen fih. Għalix nemmen li kemm mara u kemm raġel jistaw kunu ta' xempju għal ċittadini hemm barra biex ovvjament immexxu l-qudiem fl-aħħar mill-aħħar lil pajjiżna kemm lokali u kemm barra minn Malta. Il-President tal-Partit Laburista Ramona Tart qalet kif permezz ta' LEAD il-Partit Laburista kompla jagħti aktar opportunitajiet lil dawk li forsi ma kinux jemmnu fihom infushom. Hija semmit l-impenn tal-Partit Laburista fil-Gvern biex fil-Parlament Malti ikun hemm rappreżentanza ugwali bejn is-sessi li ma' mekkaniżmu se jibda jitħaddem mill-elezzjoni ġenerali li jmiss.